Għall-Ministru tas-Saħħa Chris Fern li jkollok medja ta' 130 każ pożittiv kuljum huwa tajjeb għax is-sitwazzjoni hija stabbli. Jekk taqbad ix-xahar li għadda, il-numri baqgħu average ta' 130, 120, 140, 120 ġili taraw viċin il-200, ġili jinżlu viċin is-60, imma li huwa tajjeb. F'kummenti lill-ġurnalisti, Chris Fern ma eskludix li kif jiskadi l-avviż legali dwar il-bars u ristoranti fl-aħħar ta' dan ix-xahar dan jerġa' jkun estiż għal aktar żmien. Fil-ġurnati li ġejjin ħankun qegħdin inħabbru jekk legal notice se tkun replace b'legal notice oħra li tkun qed tirregola dak li jkun qed jiġri fil-ġimgħati li ġejjin. Fern sostna li t-tieni bex tal-vaċċin tal-influenza se jibda jingħata lejn l-aħħar ta' Novembru. L-awtoritajiet tas-saħħa qed ikomplu jappellaw biex kulħadd jieħu din it-tilqima sabiex jitnaqqas it-tixrid tal-virus tal-influenza. U għalkemm il-Gvern l-erba' ħabbar mediċina ġdida għal min ibati minn mart kroniku li affettwa n-nifs naqas milli jkommettu ruħu dwar meta se jibda joffri mediċini oħra b'xejn fosthom ix-Xarelto. Il-Ministru tas-Saħħa Chris Fern ikkonferma li hemm numru ta' mediċini li suppost kellhom jibdew jingħataw b'xejn minn din is-sena. Iżda minħabba s-sitwazzjoni li għaddejjin minnha bħalissa dawn kellhom ikunu posposti. Minħabba l-pandemija tal-COVID, ħafna mill-programmi tagħna kienu delayed bil-numru ta' xhur xraltu wieħed minn dal-programmi ġifieri qegħdin nimmiraw li tkun available fis-sena li ġejja. Din il-kwistjoni għajmet rabi fost ħafna persuni li huma dipendenti fuq din il-mediċina, meta wieħed iqis li ħafna anzjani u nies vulnerabbli għadhom imorru fiċ-ċentri tas-saħħa jew l-isptar Mater Dei biex jingħataw il-kura li jeħtieġu. Kieku din il-mediċina daħlet fil-formularju tal-Gvern aktar kmieni din is-sena, dan kien inaqqas l-ammont ta' nies li jirrikorru l-isptar.